Il-BYD tikkonsolida l-pożizzjoni tagħha bħala l-akbar ditta tal-batteriji mhux biss fiċ-Ċina imma fid-dinja kollha u d-ditta li tipproduċi u tbieħ l-akbar numru ta' vetturi elettriċi u elettrifikati fid-dinja. Biex issostni dan ir-ritmu trid ovvjament toħroġ numru ta' modelli ġodda kontinwament u anke il-line-up ta' vetturi li toffri l-BYD anke hawn Malta huwa impressjonanti. Biss ukoll it-turnaround tal-mudell irid ikun maġġel. Fil-fatt din hija l-Atto 3 li ilha tinbeħ hawn Malta sa mill-2023 u llum qed inħarsu lejn l-Atto 3 Evo li hija evoluzzjoni tal-mudell. Fil-25 sena li nipproduċi l-programm, it-tendenza kienet li karozza toħroġ u wara 4 snin ġieli 5 ikun hemm facelift. Illum inbidlu l-affarijiet u l-life cycle tal-prodott naqas ħafna. Allura hekk qed inħarsu lejn mudell li milux joħroġ ħafna biss kif ħanaraw l-upgrades u t-tibdil li sarulu forsi mhux estetiċi imma strutturali huma impressjonanti. Fil-fatt, estetikament kull ma għamlu natfu daqsxejn id-disinn, għandek bumper li huwa ġdid, għandek daw l-alloy wheels li huma ġodda u iktar aerodinamiċi u għandek is-side skirts li huma idja. Fuq wara mbagħad irridiżinjaw il-spoiler u aktar sportiv u integraw il-brake lights hawnhekk b'żewġ components, mhux biss estetikament sabiħ imma bħala safety għandek iktar ċans minn qed isuq warajk li jarah, allura hemm elementi kbar ta' safety, għandek dawn is-side-to-side LED lights quddiem kif ukoll wara. U għal-pjaċir kbir ta' dawk kollha li ma kinux jifilħu l-fatt li kellek build your dreams miktuba fuq wara tal-karozza, din tneħħid u ġiet issostitwita bil-logo tad-ditta. Bħala kuluri hemm wieħed li huwa standard iris blue u mbagħad hemm għażla oħra ta' kuluri imma dawn jiġu għal prezz ta' €750. Ironikament din hija l-unika option li tista' tagħżel fuq il-karozza. Il-bqija dak kollu li ħataraw huwa parti mill-standard package. Anke bħala trim levels kull ma jeżistu tnej id-design u l-excellence, id-differenza ta' features hija minima, l-excellence għandu il-panoramic roof u għandu s-sit ta' wara imsaħħan il-bqija il-karozzi huma identiċi. L-unika differenza li hija sostanzjali hija fil-powertrain tal-karozzi. Għal-karozza twila inqas minn 4.5 metri meta nsemmu kważi 600 litru ta' spazju huma impressjonanti. Nibdew billi niftħu il-luggage boot fuq wara, taraw anke il-boot li huwa awtomatiku u hawnhekk għandna 490 litru ta' spazju. Il-fatt li wieħed mill-kambjamenti li huwa sostanzjali il-karozza inbidlet minn front wheel drive għal rear wheel drive illiberat ftit spazju mhux ħażin fuq quddiem. U kreaw frank jew front trunk ta' dimensjoni enormi li fil-fatt jiflaħ il fuq minn 100 litru ta' spazju u kif naraw hawnhekk tista' tpoġġi piece sa' 25 kg. Il-shape tiegħu u l-font ifisser li huwa utli, mhux cables biss tista' tpoġġi fih, imma anke jekk għandek bagalja żgħira jew basktijiet ħajoqogħdu mingħajr problema. Ħaġa li nnotaw il-BYD huwa li m'għandhomx jesaġeraw biex jimpressjonaw dak li jkun. U effettivament li għamlu huwa natfu ħafna l-interior design ta' din il-verżjoni ġdida tal-Atto 3. Neħħu dik ir-referenza għal kettlebells fej kien hemm l-ispirazzjoni tal-gym fuq ġewwa tal-karozza u l-gear selector kien goff. Għandek il-screen prinċipali li kien daqsxejn gimmicky għax kien idur il-fuq u l-isfel. Biss bla dubju irrealizzaw li din forsi kienet komplikazzjoni daqsxejn żejda u llum għandhom screen enormi kif qed taraw, ċar immens, fast ħafna fir-reaction time tiegħu u żidu screen ieħor hawnhekk fuq id-dashboard din id-darba ta' daqs sostanzjali 8.8 pulsieri biex ikollok l-informazzjoni kollha relatata mas-sewqan hawnhekk quddiemek u l-infotainment fuq l-iskrin il-kbir. L-unika gimmick li żammu huma l-guitar strings li jiffurmaw parti mid-doorbin u qegħdin hemm biex iżommu perkażu fl-ixkun f'postu, biss il-bqija bħala design u ġobn immens issimplifikaw. Upgrade ukoll fis-seats għandek żewġ options ta' kuluri jew skuri jew ċari huma imsaħħnin u ventilated, huma electric b'ħafna adjustment biex issib is-seating position ideali għalik u tad-driver għandu wkoll il-lumbar support, waħda effettiva testendi sew u verament tagħmel xogħla. Għandek konsol wiesa' biżżejjed biex joqogħdu żewġ smartphones, wieħed minnhom huwa wireless charging pad
L-ieħor huwa sempliċement post fejn tpoġġi l-mobile, għandek żewġ cup holders li huma adjustable għandhom il-molol, allura tista' tpoġġi kemm xi ħaġa daqsxejn wiesa' imma anke dejqa u ma tiċċaqlaqlekx. Għandek kompartment ieħor żgħir hawnhekk, nuċċali, ċwievet, eċċetera, u wieħed imdaqqas taħt l-armrest, għandek spazju għaw isfel fejn terfa' l-affarijiet, ovvjament il-glove compartment. U jekk iżżomm min-nuċċali tal-vista hawnhekk, u fuq għandek fejn iżżomm dak tax-xemx. Avvanz teknoloġiku interessanti huwa l-fatt li għandek il-Google software installat fuq is-sistema, allura għandek affarijiet bħal Google Maps, Google Assist, tgħidlu Hey Google, jew anke il-Play Store installati direttament fuq is-sistema biex tagħmellek ħajtek ferm iktar faċli. Biss imbagħad xorta għandek Apple CarPlay u Android Auto li huma standard, allura xorta tista' tibqa' tuża Waze, Spotify, etc. Il-maġġoranza tal-commands qegħdin fuq l-iskrin, biss mill-ewwel BYD li provajt minn dejjem ikkummentajt kemm għandhom communication software verament faċli u eċċellenti fl-użu tiegħu. Allura ħafna mill-affarijiet li għandek bżonn tagħmel tista' tagħmilhom billi titlob il-karozza tagħmilhom. Pereżempju, Hey BYD, close driver window. U f'sekonda tobdik. Ħaġa li oġbitni huwa meta tissuq u tixgħal l-indicator, jitlalek screen hemmhekk mħabba l-kamera ta' barra fejn jurik eżattament fejn dieħel. Allura jekk hemm xi ostakolu tista' tidentifikah u tevita l-ħsara. Niġu għal powertrain u kif aċċennajt fil-bidu għalla volja estetikament m'hemmx differenza bejn iż-żewġ trim levels, id-design u l-excellence, fejn tidħol il-hardware hemm differenzi kbar. Fil-fatt id-design qaleb minn front wheel drive issa il-karozza hija rear wheel drive u l-excellence hija dual motor, allura hija effettivament all wheel drive. Improvement ukoll fil-batterija llum hija 74.8 kWh, LFP u hija l-blade battery li l-BYD tantu ma famużi għaliha, kemm fejn tidħol effiċjenza, durability u anke sigurtà. Id-design għandha mutur elettriku li għandu power ekwivalenti għal 316 horsepower, 360 Nm ta' torque. Taċċelera għal 100 km fis-siegħa 5.5 sekondi u għandha range skont il-WLTP ta' 510 km. L-Excellence All-Wheel Drive il-banda l-oħra tiżviluppa 443 horsepower, 560 Nm ta' torque, taċċelera għal 100 km fis-siegħa f'3.9 sekondi u għandha range ta' 470 km. Upgrade ieħor importanti immens huwa għal 800 volt architecture, tiflaħ sa 220 kW fast charging fuq direct charge u tista' tiċċarġja minn 10% sa 80% tal-batterija f'10 minuti biss. Tinkorpora l-8-in-1 powertrain fejn għandek il-components prinċipali kollha miġburin ġo unit wieħed li tagħmlu kumpatt immens, ħafif u inqas jindaħallek bl-ispazju allura jilleberalek id-design tal-karozza minn ġewwa. U apparti minn dan, il-karozza tiġi anke bil-heat pump li forsi għal Malta ngħidu mhux daqshekk importanti, imma jekk ħassifer bil-karozza u ħatmur f'postijiet fejn ħafna kesħa, dan ħajjejn biex jippreservalek il-batterija. Il-kambjament minn front wheel drive għal rear wheel drive għamel tibdila kbira fis-sewqan ta' din il-karozza. Ovvjament tkun bħali tippreferi karozza tingrana fuq wara, hija xi ħaġa li apprezzajt ħafna, biss imbagħad fis-sewqan tal-karozza jinħass għax għandek ir-roti ta' wara qed jintużaw biss biex jimbuttaw il-karozza u ta' quddiem biex jagħtu għad-direzzjoni. Mentri fuq front wheel drive għandek kollox qed jiġri fuq quddiem. Għandek suspension ġdida upgraded għal 5-link li alla volja mhix tjunjata biex tkun iebsa ħafna, imma xorta jekk ħassuq il-karozza bis-saħħa mhux ħattelfek minn kontroll, m'għandekx body roll li huwa esaġerat. Il-funzjonijiet l-oħra għandek l-steering wheel li huwa dirett imma jagħtik feedback tajjeb, jagħtik konfidenza x'il-karozza tobdi sew, braking system li hija effiċjenti ħafna u l-karozza għandha sound protection tajjeb, m'għandekx il-ħoss tal-magna imma anke il-wind noise u road noise bil-kemm tismagħhom. L-accelerazzjoni li fuq dan il-modell 5.5 sekondi, fuq l-all-wheel drive 3.9 sekondi. Ma naħsibx li karozza bħal din ħatinstaq
minn xi ħadd li ħajkun qed jisuqha gass mal-pjanċa l-ħin kollu. Biss jekk għandek bżonn dak il-power żejjed biex tagħmel overtake fuq l-awtostrada perkażu għandek il-potenza kollha li għandek bżonn. L-argument jekk għandek bżonn tmur għall-all-wheel drive jiddependi ħafna fuq dak li qed jixtri u l-esiġenzi tiegħu. Ħaġa li ħadbati biha hija li l-karozza ħataqbiżlek l-40,000 bħala basic price, allura il-grant ħatinżel b'2,000 €. Il-karozza iktar għalja u inqas support. Il-benefiċċji huwa li ovvjament għandek iktar potenza, għandek iktar speed u forsi kontroll aħjar, il-fatt li l-karozza hija all-wheel drive, forsi anke towing tagħmel differenza hemmhekk fejn forsi wieħed jista' jiġġustifika, imma l-bqija fl-opinjoni tiegħi l-inqas din ir-rear wheel drive hija aktar minn suffiċjenti. Għandek ukoll 4 drive modes, għandek Eco, Normal, Sport u Snow. Ovvjament jekk qiegħed sqallija fuq letna u hemm miżlieq Snow tiġik useful, biss għall-maġġoranza tal-ħin il-karozza ħadd intuża fuq Normal mode li huwa aktar minn suffiċjenti. Bħala karozza tal-familja l-Atto 3 hija ideali, mhux kbira wisq fuq barra biss b'ħafna spazju u prattiċità fuq ġewwa, hija effiċjenti immens u fil-verità issa li ilna numru ta' snin naraw dawn il-karozzi jinbiegħu b'eluf kbar fit-toroq tagħna, nirrealizzaw li dik il-biża' kollha li forsi kellna imħabba reliability tal-batterija u kemm ħasservju dan u ieħor kienu kollha biżgħat tal-bidu u llum qed naraw stabilità kbira. Biex taxxaqa din il-karozza tiġi b'8 snin garanzija fuq il-batterija jew 250,000 km. Għandek 8 snin ukoll fuq id-drivetrain jew 150,000 km u 6 snin garanzija fuq il-bqija tal-karozza. U l-prezz huwa wkoll diċenti ħafna fil-verità darba tneħħi l-grant u l-scrappage scheme. Il-karozza tqum 30,990 € li fl-opinjoni tiegħi toffri valur eċċellenti għall-flus.